Fit-19 ta' Settembru li għadda l-Ministru Jason Azzopardi ħabbar roħs 14 il-mediċina li f'ċerti każi qal li kien ilaħħaq sa 43%. Li ma qalx iżda l-Ministru Azzopardi kien li f'ħafna mill-każi il-prezz ta' dawn il-mediċini xorta waħda għadu ogħla mill-prezzi li bihom dawn l-istess mediċini jinbjew f'pajjiżi oħra membri tal-Unjoni Ewropea. Dan jirriżulta minn tweġiba l-mistoqsija parlamentari tad-deputat Laburista Gino Cauchi li talab lil Jason Azzopardi biex jippubblika l-prezzijiet li bihom jinbjew fl-Italja, Ċipru, Spanja u l-Portugal l-14 il-mediċina li ntqal illi raħsu f'Malta. B'eċċezzjoni ta' żewġ mediċini l-prezz ta' 12 il-mediċina l-oħra u għola f'Malta milli huwa fl-Unjoni Ewropea. F'xi ċirkostanzi l-prezzijiet ta' dawn il-mediċini f'pajjiżna jinbjaw id-doppju ta' kemm jinbjaw barra. Il-pilloli lirika ta' 75 mg li huma pilloli għal kontrol-uġieħ f'Malta jinbjaw kważi 86 euro fil-waqt li fl-Italja, Ċipru, Spanja u l-Portugal dawn jinbjaw bejn 48 euro għal 58 euro, jiġifieri bejn 30 għal 40 euro irħas minn Malta. Il-lirika tal-150 mg f'Malta tinbieħ 96 euro fil-waqt li fl-4 pajjiżi l-oħra tal-Unjoni Ewropea tinbieħ bejn 20 għal 30 euro irħas minn Malta. L-Amoxil u l-Augmentin li huma żewġ pilloli antibiotiċi f'Malta jinbjew ogħla mill-Polonja u Spanja rispettivament. Id-Depomedron li hija injezzjoni għall-infjammazzjoni f'Malta tinbieħ id-doppju jew aktar minn kemm tinbieħ fil-Polonja. Il-Fusidin li f'Malta jinbieħ 6 euro u 30 ċenteżmu, fi Spanja dan jinbieħ 3 euro u 18 ċenteżmu, jiġifieri inqas minn nofs. Fil-waqt li l-Xanax ta' 500 mg li f'Malta tinbieħ 11 euro u 20 ċenteżmu, fi Spanja din tinbieħ 5 euro u f'Ċipru tinbieħ 7 euro. Meta kienu tħabbru l-prezzijiet il-ġodda ta' dawn l-14 il-mediċina, il-Ministru Jason Azzopardi kien qal li dawn il-prezzijiet juru s-sensitività tal-Gvern lejn il-ħtiġijiet tal-familji.